l-ewwel sezzjoni fil-programm tagħna dedikata lin-nutrizzjoni tal-annimali. U mejn inqal il-Matthew Wismayer li jagħtawnek magħna kif inti Matthew? Tajjeb ħafna ġew, inti all right? Jina okej, l-għidin hawnhekk u xek fuq dan is-sufan dejjem. Hawnhekk komdi u dejjem rilassati. Però naf li t-telespettaturi jkunu qegħdin jitgħallmu ħafna mis-sezzjonijiet u anke mod speċjali minn din is-sezzjoni dedikata lin-nutrizzjoni tal-annimali. Infatti llum meta se jkellimna ħajdilna x'hemm x'differenzi hemm bejn tip ta' wet foods differenti. U ovvjament ħalli talmu aktar dwar dan ukoll għandna dima u llum ħalli tkun iktar effettiva wkoll din is-sezzjoni. Grazzi ħafna lilek ġew u t-telespettaturi kollha li joġobhom jaraw dis-sezzjoni tiegħi u ovvjament ukoll tal-speakers il-guests l-orajn. Però llum ġibt xtaqt nagħmilha daqsxejn differenti l-programm. Dejjem insemmu nutrizzjoni u nsemmu daqsxejn teorija. U xtaqt illum nuri daqsxejn telespettaturi, il-konsumaturi, x'tib ta' ikel jeżisti fis-suq. Għaliex propju illum l-għażla hija kbira ħafna fis-suq. Kull ma mmorru bi żmien dejjem jiżdiedu d-ditti u jiżdiedu wkoll il-kwalitajiet. U jien dejjem inċenni l-importanza u dejjem ngħid kemm hu importanti li dejjem nidentifikaw l-ingredjenti. Meta nixtru prodott ġew qatt m'għandna nixtru prodott għall-isem jew kemm hu sabiħ il-packaging. Dawk huma affarijiet importanti. Però iżjed importanti huma il-mod kif inhuma magħmulin il-prodotti. Issa, xiex ikunu msawrin. Aħna meta nixtru l-wet food, il-wet food iridu nfhmu n-nies x'differenza teżisti bej u raġunijiet għaliex konsumatur jixtri prodott b'ċertu prezz u għaliex konsumatur jixtri prodott li huwa daqsxejn iżjed għali, però ovvjament xirrifletti biex il-prodott jiġġustifika l-prezz tiegħu. U mhux jiġġustifika l-prezz tiegħu għaliex hemm id-ditta jew hemm packaging sabiħ. Dawk huma affarijiet irrilevanti f'dan l-affarijiet f'dan l-aspett. Bażikament meta nixtru prodott ta' wet food jismu miegħu il-laħam. Issa il-laħam bażikament hemm tliet tipi ta' laħmijiet li wieħed għandu jfittex. Fatti illum ġibt għamilt fuq platt għamilt ġiex moduli ta' prodotti differenti, ta' kategoriji differenti. Ma ġibx il-kategorija li żed baxxa, però ġibt il-kategorija li hija meqjusa bħala medium range u ġibt ukoll kategorija li hija l-kwalità li wieħed departi tiegħi li għandu jixtri dejjem il-konsumatur. Issa, hawn prodotti li jgħidulhom meat derivatives. Meta inti tixtri l-laħam u litteralment dawwar il-label u taqra l-ingredjentistika tagħha, hemm dak li ngħidulu ikrid ukoll miktub bħala l-ewwel ingredient x'fih u t-tieni ingredient l-ewwel tliet ingredienti huma li żed importanti għaliex naqgħu hekk ngħidlek għaliex bil-piż bil-weight li żjed li fih il-prodott irid ikun fl-ewwel fil-klassifika ta' dak li qed jipprova jiddikjara il-manufattur. Allura jekk hu jiddikjara li bħala l-ewwel ingredient hemm dak ngħidulu meat derivative tfisser dak il-laħam kollu li jista' jissib mhux il-laħam biss li ssib ovvja fil-annimal fil-laħam li qed ovvjament qed juża il-manufattur. Imma jinvolvi wkoll affarijiet pannal pal il-feathers, ir-rix, għandek l-għadam ġo fih, għandek biċċiet tal-kliwi, għandek il-fwiet, biċċiet literalment dak kollu, the whole animal, any piece of the whole animal. Dik tfisser. Dik tfisser literalment dawn huma ovvjament meta il-manufattur ikun literalment qed juża il-materjal u jaġnu kollu biex ovvjament joħroġ il-wet food. U ġeneralment meta wieħed insibu l-kelma meat derivative għandu dejjem jiskarta dak il-prodott. Għaliex huwa li żjed fqir. Għaliex inti mek ikollok 4% meat derivative, derivattiv tal-aħam, alright, f'dalijiet jiena kieku naf kun bħala konsumatur li hemm ir-rix, hemm anke jista' jkun il-qrun, il-horns tal-annimal, biċċiet tal-horns tal-annimal, jista' jkun ukoll ikollok in-nagħal, il-hoofs, jista' jkun ikollok kull tip il-ġilda.
imsawar f'dal prodott, ċertament jiena l-pet tiegħi żgur mhux ħantijulu. Għaliex, ovvjament, sfortunatament, il-konsumaturi ma jkunx jaf li il-meat derivative propju tfisser daw. U għalhekk huwa importanti llum li xtaqt nagħmel enfasi biex infihem minnif xi tfisser meat derivative. Meat derivative huwa propju dak, u għalhekk jiġġustifika forsi prezz irħis, għaliex għall-konsum għall-manufattur huwa inexpensive, huwa cheap ħafna, huwa jiġi ftit flus u ovvjament kważi tkun qed tħallas ħafna għal xi ħaġa f'ira bħala prodott, bħala formula. Bħala formulazzjoni. Jiġifieri wieħed joqgħod attent ħafna bi dik il-kelma. Jekk imorru fit-tieni kategorija, kategorija klassi iżjed olja, u mbagħad imorru f'din ngħidulu il- daw il-prodotti l-aħmijiet jgħidulhom by-products. Għaw tliet tipi ta' by-product meats. By-product fisser li huwa l-aħam, ikollok il-laħam, però jista' jkollok imbagħad parti mill-organi pal-kliwi, jista' jkollok biċċiet tal-għada, all right. Però m'għandekx in-nagħal, m'għandekx il-qrun, m'għandekx ir-rix, m'għandekx il-ġilda. Allura ovvjament hemmhekk tlajt klassifika kategorija aħjar. U hemm tliet modu kif jagħmluhom. Hawnhekk għandek pereżempju prodotti li jkunu li jgħidulu patè. Il-patè jkun imsawwar ġeneralment ukoll biċ-ċereali. Ġifieri huma li jagħmlu, jagħmlu pereżempju jkollu 15% laħam u mbagħad jħaltulu wkoll tip ta' ċereali miegħu biex ovvjament jiġi wkoll jibbindja ruħu u jkun maqut kif qed taraħ dal-prodott. Hemm dak jgħidulu l-mus, da huwa prodott ieħor li huwa li jiġi klassifikat bħala mus, hawnhekk ukoll f'dal-każ huwa by-product meat, fil kif spjegajt ukoll, u jista' jiġi wkoll klassifikat, jista' jiġi preżentat f'dal-mod ukoll fejn hawnhekk għandek kwalità aħjar. Għaliex? Għax għandek toppings, hawnhekk f'dal-każ hawn toppings pereżempju da tal-biċċiet tal-grunch. Għandek il-crab meat hawnhekk. Imma hawnhekk u l-crab meat il-topping huwa letteralment biċċiet sħaħ ta' xi ħaġa ġenwina. Issa, xi ħaġa importanti li wieħed għandu jfittex ukoll meta nixtru il-wet food ta' testana li jipprova dejjem isib element importanti kif jiġi preservat. L-additiv li jużaw, għaw additivi naturali, ġeneralment meta jkun naturali jużaw dak li ngħidulu l-vitamina E. Il-vitamina hija element, ingredient li jiġi ntużat biex ovvjament jippreservaw l-ikel b'mod naturali. Daw kollha jkunu niżlin f'ingredienti. Daw huma kollha nkunu niżlin f'ingredienti. U jien din hija ir-raġuni għaliex ukoll illum ġibt biex mhux nitkellem biex xi kultant in-nies ma jistgħux jifmuk il-konsumaturi. Imma meta tur il-prodott għandhom idea aħjar x'għandhom ifittxu mhux biss bħala prodott imma anke bħala ingredienti flimkien u jistgħu jifmu aħjar meta jmorru jixtru biex aħna niggarantixxu ħajja ħjar għall-pezz tagħna irdu nifmu l-ingredienti. L-ingredienti huma l-key points, l-elementi l-iżjed importanti biex inżommu l-pezz tagħna fi stat fiżiku tajjeb. Jekk aħna ħanittraskuraw u ma nagħtux każ u naraw biss il-prezz, ovvjament what is cheap jista' jkun is expensive, għaliex mbagħad ovvjament il-pezz ħajdegrada ruħu, ħajkollu problema ta' istat fiziku tiegħu, fiziku u mentali kif dejjem, ovvjament dejjem inċenni jiena, allura jekk aħna ntuħ kwalità tajba li fihom il-nutrijenti kollha tajbin, ovvjament se jirrifletti fl-istat fiziku tiegħu tajjeb tal-annimal. Hawnhekk xtaqt ukoll nuri u mbagħad dak li ngħidu l-kategorija l-iżjed olja. Il-kategorija l-iżjed olja hija bażikament di fejn għandek il-muscle meat. Il-muscle meat huwa daw għandek tliet prodotti differenti. Jeżistu fissu li wieħed minnhom huwa muscle meat imsawwar hawnhekk pereżempju dal-prodott fih partikolari fih il-qara ħamra l-pumpkin. U l-pumpkin hija tajba ħafna diġestjoni tal-qattus. Għaliex ovvjament jgħinha dawk il-qtates li forsi jista' jkollhom problema ta' stools, ġifieri tal-ħmiċ li jagħmlu, jekk ikollhom problema ta' diarrea, ikollhom problema diġestiva, il-pumpkin hija xi ħaġa naturali u tgħin ħafna biex tibbilanċja u ovvjament tissodisfa ħafna id-diġestjoni biex ovvjament jistgħu jinneutralizzaw ċertu problemi.
għanna prodott ukoll hawnhekk li da jiġi in brine, ġifieri jiġi fis-sos tiegħu stess imsajjar u jitlaq temperaturi normali jekk tinduna pereżempju anke l-biċċiet tal-laħam, il-biċċiet tal-laħam huma sħaħ, hawnhekk da għandek it-tiġiġ u għandek it-tuna ġo fih. Huma letteralment sħaħ imsawrin b'additivi naturali u hawnhekk minn lat jista' huwa preżentat kemm xejn differenti għax daqiegħed fil-brine, ġifieri fis-sos tiegħu stess, imma hawnhekk jużaw il-ġeli. Il-ġeli fatti għalhekk daqsxejn il-prodott, fil-wiċċ għandna pereżempju wkoll jeżistu prodotti jkunu msawrin b'ingredienti differenti, da huwa msawwar bil-kavjar pereżempju dal-prodott, però dejjem temi affarijiet naturali. Da wkoll tinduna meta tsib meta tara prodott f'istat kif għandu jkun minn meta mmur nixtri t-tiġiġ u niklu t-tiġiġ nippretendu li jkun abjad. U jkun abjad għaliex huwa msawwar b'affarijiet naturali, għaliex proprju u t-tiġiġ. Però hu prodotti fis-suq li jkunu miktubin t-tiġiġ, dikjarati bħala t-tiġiġ u mbagħad litteralment tara l-laħam li huwa aħmar. U dak hija problema għaliex it-tiġiġ ikun baxx ħafna, ikun ma jagħmlu percentaġġi żgħar ħafna ġo. U mbagħad jimlowhom b'ħafna ċereali, b'ħafna jgħidulhom il-kelma bl-Ingliż jgħidulha fillers, fillers li huma ta' ingredientistika baxxa ħafna li mbagħad ovvjament biex jippreservaw l-ikel jużaw ċertu kimiki li ma jkunux naturali. U sfortunatament meta ma tużax xi ħaġa naturali, il-problemi huma li mbagħad tirrifletti fi-stat fiżiku, fi-stat fiżiku tal-prodott. Għaliex jekk jiġi ġieġa u ovvjament inti qed tiddikjarawlek xi ħaġa tiġi u tara ħamra, dik hija l-coloring li jużaw. U meta naraw fuq il-labels colorings permitted by EU regulations, dik hija kelma daqsxejn perikoluża. Għaliex? Għaliex tfisser li jista' jkun il-każ li l-Ewropa, il-liġijiet tal-EFCO jew l-FDA li huma l-federazzjonijiet li joħorġu regoli jħalluhom jużaw ċertu kimika li hija allowed, imma minn dak il-lat imbagħad mhux dejjem ikun naturali u ġenwin ħafna. Allura wieħed dejjem għandu jfittex il-prodott magħmul b'elementi naturali importanti ħafna ħalli jkollu l-ogħla kwalità mhux hekk. Tawet food li għasi l-pezz tiegħu. Dija l-istess ħaġa kif aħna ekku ġew, dija l-istess ħaġa bħalna n-nies. Jekk aħna nieħdu l-ikel huwa ġenwin, illum jeżistu wkoll l-organic foods, jeżistu wkoll ikel li huma ġenwini ħafna, sew għall-pezz u sew ukoll għalina n-nies. U dak li nsibu għalina li huwa ġenwin għandna nfittxu dejjem ukoll għall-pezz. Aħna meta nixtru meta mmorru nsibu l-ikel għand il-pet shops, jew għand ħwienet ewlerin, dejjem għandna nipprovaw insibu prodotti li huma fresh meat, dikjarati bħala fresh meat, li huwa the muscle meat, propju l-laħam propju li aħna niklu bħala li niklu aħna bħala nies. Aħna bħala nies consumption for human consumption ma niklux il-ġilda, ma niħdux l-għadma, ma niklux il-nagħal, ma niħdux il-qrun tal-annimal, imma nieħdu propju l-ikel tajjeb. U jien dejjem ngħid dak li huwa tajjeb għalina bħala nies huwa tajjeb għall-pet tiegħi li huwa parti mill-familja integra tal-familja. U dak li mhux tajjeb għalija mhux tajjeb ukoll għall-pet. Anki il-flavors li għandna nagħtu. Pereżempju, jekk aħna qed nagħtu xi ħaġa importanti ħafna li għandha x'taqsam mal-wet food, hekk kif qed nara wet food, li aħna dejjem għandna nirrotejtjaw id-dieti. Pereżempju, l-lam, il-ħaruf, huwa tajjeb ħafna x'fih calcium levels tajbin, naturali. Il-beef, diċ-ċanga, jista' jkun pereżempju li l-qattus ikollu problema li ma jqbilx miegħu iċ-ċanga u jagħmilu inflammatory response u jkollu wkoll xi tip ta' allerġija. Il-fatt li aħna ndawru u dejjem nagħtu diti differenti huwa importanti għaliex dejjem innaqsu ċ-ċanzijiet li anke qattus kif ukoll kelb jista' jaqbdu l-ħakk. U qattus jaqbdu l-ħakk mhux b'kumbinazzjoni u kelb, jaqbdu ħakk għaliex l-ingredjent ma jkunx jaqbel miegħu. U dak li huwa mhuwiex naturali ħafna drabi huwa l-ewwel indikazzjoni, l-ewwel sinjal għaliex annimal iħokk. Annimal ma jħokkx għal xejn, iħokk għaliex hemm xi ħaġa li qed jiekol jew xi ħaġa li hemm fl-ambjent tiegħu
jew jista' jkun ukoll xi tip ta' briat li hemm mal-environment tiegħu, jew dak li għandu kuntatt, imma dak li għandu xi aqsam malikel li jikkawża allerġija huwa kawża ħafna drabi ta' prodott li jkun inferjuri, ingredient li jkun inferjuri li ma jgħinx ovvjament u jagħmel response fis-sistema tiegħu. Għalhekk huwa importanti kemm jista' jkun li meta nagħtu l-ikel dejjem nażlu kategorija għolja li huwa l-ewwel section li rejtek hawnhekk li anki minn laħam jurik, laħam abjad li huwa naturali jekk qed tara t-tuna t-ton f'dal-każ qed taraħ naturali bħal tagħna nies jekk qed tara t-tiġiġ qed tara ħabjat u jkunu msawwar ukoll jeżistu prodotti lhom fis-suq li jkollhom integrati elementi naturali u xi ħaġa importanti wkoll li jkunu complete diets. Għaliex meta aħna pereżempju nagħtu ikel minn ta' għalhekk jiena jeżistu bottijiet tal-pet foods li huma għaliex ħaġa importanti ħafna li huma tajt imma dalix tajjeb għall-qattus u ma jistax nagħtih minn tiegħi. Għaliex propju daw il-prodotti ikollhom additives ta' minerali ta' vitamini biex jagħmluhom bilanċjati. U aħna meta nażlu l-ikel tagħna sowa l-klieb u sowa l-tatis ma jkunux bilanċjati għaliex ikollhom ċertu forsi proteini għoljin, ikollhom mbagħad fibra u jkollhom elementi ta' nutrienti oħrajn bħal vitamin u minerali huma importanti ħafna nieqsin. U jekk inti ġurnata wara ġurnata tagħtihom dejjem nutrienti li mhumiex bilanċjati, ovvjament bi żmien ħajoħroġ l-effett tiegħu. U ħafna drabi ikollhom dak li ngħidulu mal-nutrition, mal-nutrizzjoni li joħroġ fuq l-annimal li hemm xi ħaġa nieqsa fi-stat fiżiku tiegħu li ħajjirrifletti f'dak kollu li qed jiekol. X'kif jgħidlek l-Ingliż, we are what we eat. Ġifieri jekk inti ħatikol tajjeb, ħatieħu il-menus tajbin, ovvjament so kull tip ta' pet li jkollok id-dar ħajurik għaliex dak li jiekol jekk jiekol tajjeb ħajkollu stat fiżiku tajjeb u jekk ħajkol ħażin, ġeneralment ovvjament hemm ċansijiet anki pereżempju prodotti li jkunu fqar li bdejt ngħidlek products li dejjem għandna nevitaw mhux il-byproducts il-meat derivatives. Il-meat derivatives speċjalment dik il-kelma hija kelma li tbeżżani ħafna u ftit nies jafu li meat and meat derivatives huwa l-iżjed kategorija baxxa li tista' teżisti. U di hija xi ħaġa dil-programm qed nieħu pjaċir nagħmlu għaliex jiena ċert li sfortunatament hemm barra qatt hemm ħafna nies li ma jafux jiddistingwu bejn meat derivative li hija baxxa ħafna byproduct li hija grat ogħla u ovvjament il-laħam muscle meat li huwa l-iżjed grat ogħli u li wieħed għandu jirrikmanda dejjem għaliex ma fiex pereżempju hawnhekk ma fiex ċereali da huwa propju laħam biss. Hawnhekk ovvjament sawar bi ftit xejje, għamin dal-kas għara ħamra, għamnek għandek ftit kavjar u għamnek għam il-white bait. F'dal-kas għamnek tiġa għandek livell ta' ċereali u ta' ċereali. Fik kategorija ta' meat derivative, is-soltu ikolem ħafna zjed ċereali li jumbat, ovvjament anki qattus għalik, għaliex qattus per eżempju, għax dawa ovvjament indirizzat tal-qtates, jixxin ħafna, jgħidlek imma jinqattu sijaj taf kemmu sabiħ, taf kemmu kbir, ma jfissirx li jkun healthy, għax ikun saħtu tajjeb, għax qed tagħtih dak li kell, għax hu jkun dejjem qed jaqbdu l-ġuħ, jiekol ħafna zjed malaj, u meta qed jiekol prodott li fih prodott li huwa ġenwin bħal da li fih dawk il-proteini u l-amino acids u anki torina, għax it-torina hija importanti ħafna fil-qtates, it-torina hija l-key point. F'dal-każ ikun hemm anki additivi ta' torin, għaliex jekk qattus ma jieħux biżejjed torin, infatti għalhekk huwa msawwar bit-tiġiġ u t-tuna, għaliex it-tiġiġ il-tuna ma tantx għandu torina li huwa importanti għat-tates, però t-tiġiġ għandu wkoll elementi tajbin ta' torina. Però daw id-dieti ġeneralment ikunu complete. Complete ġifieri ikun fihom biżejjed ikel li qattus ma jkollok xalfej ta' tagħtih ħafna dry food. Għalhekk id-dry food fih l-elementi kollha ta' meta tixtri label tal-pakket ta' dry food fih ħafna elementi ta' nutrienti kollha. Għaliex huwa complete food. Però jeżistu wkoll wet foods li huma complete u jissodisfaw li qattus
jekk forsi ma jħobx ikoll dry food għax għattus jekk ma tagħtix jekk tagħtih il-wet food biss ġermenti jekk ikun kwalità tajba u inti tista' tikkonferma, però tagħtix ġermenti ħobbu iżjed il-wet food. Però jiena dejjem ngħid li il-wet food huwa importanti, però anki dry food huwa importanti wkoll. Attus qatt m'għandek ittih wet food biss għax jekk ittih il-wet food jkollok il-wet food biss. Kif tikkombinhom it-tnejn flimkien. Dejjem tagħti iżjed wet food, 60-70% tal-ammont dejjem fil-wet food u 30% dry food. U tista' tqassamhom ftit fil-għaxija dejjem tagħtih fil-għodu dejjem tagħti dry food u fil-għaxija dejjem tagħtih il-wet. Qatt m'għandek tħallathom flimkien, il-qattus mhux bħall-kelb. Il-qattus trid dejjem iżommhom il-bogħod. U l-dry food mhux dejjem tagħtih disponibbli ġurnata kollha, dik ma naqbilx magħha. Speċjalment aħna li għandna klima sadih lass-sajf qegħdin fil-ħarib qegħdin fir-rebbiegħa u diħlin fis-sajf, allura wieħed jitjoqgħod ħafna attent kif jesponi li kien. Tajjeb. Interessanti immens illum din id-dimostrazzjoni għaliex it-telespettaturi tagħna issa fehmu aħjar llum l-aħjar ikel għal pezz tagħhom dan il-każ tal-qtates għaliex l-ikel għandu jkun naturali u Matthew tkellem fid-dettall dwar dan. Grazzi ħafna Matthew, interessanti immens kien il-dimostrazzjoni. Xtaqt ngħid iżjed għax ovvjament hemm ħafna xi tajt. Però l-ħin dejjem kontrina, però għall-inqas xtaqt provajt nagħti daqsxejn kwadru ta' kif wieħed għandu. Eżattament. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna. U ma' Matthew niltaqa' ma' Matthew fis-sezzjoni oħra dwar in-nutrizzjoni tal-annimali. Nifakarkom fil-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-annimali. Islu fuq il-Facebook page, għamlu l-kummenti u d-domandi tagħkom ukoll għamlulna like ħalli tkunu tistgħu tirfuħut minn dawn ir-rigali li qegħdin taraw bħalissa fuq is-set tat-television tagħkom. Minn hawnhekk se ngħaddu għas-sezzjoni li jmiss.